Ġen jaġuż għandu 56 sena. 24 sena ħalla pajizna biex mar l-Awstralja u wara 30 sena iddeċida li jiġi lura Malta. U bħal kull ċittadin ieħor fl-aħħar jiem kellu bżonn jagħmel użu mill-isptar Mater Dei. L-effiċenza li sibt hemmhekk il-nurses u l-istaff kemm ibda mill-bniedem li jħoseb il-car park sakemm ġejt biex inkellem in-nurses u x'naf jien. U anka waqt li deħel fl-operazzjoni. Ma dan l-istazzjon Johnny Aġus qabbel is-servizz tas-saħħa f'pajjiżna ma' dak tal-Awstralja. L-aktar ħaġa li tispikka huwa l-fatt li f'Malta s-servizz tas-saħħa huwa bxejn, mhux l-istess jista' jingħata tal-Awstralja. U ma tiġix bxejn laqqas, da qed nisemmi 14 sena ilu kien ġietni xi $600 dak iż-żmien. U mhux bħal ma kont ta' Malta, taw nisodda u ħallewni hemmhekk u qalulek jekk ma tkunx orrajtni batokada. Daw ituk ċans sal-offsenar biex tiġi ftijak, jitfog fuq reclining chair u jekk ħadd ma jiġi għalik mbagħad tibda terġa' tħallas extra. Minn meta raħ l-ewwel darba l-professur għaddew 10 ġimgħat biss sa meta Johnny Aġus għamel l-operazzjoni tal-morliti. U anke il-pre-operation consultation dik kont għamilta xi ġimgħa qabel. U niftakar mort hemmhekk, dom ta' xrid jiena għax qatt noħodha easy, qatt mort sal-kantin, qatt nħu xi ħaġa, insomma. Imma kollox kien fil-ħin, dik li bqajt skantat biha. Ma dan l-istazzjon Aġus kompla jirrakkonta l-esperjenza tiegħu fl-isptar Mater Dei u jkompli jisħaq li l-aktar ħaġa li laqtitu kienet l-effiċjenza li hemm fl-isptar nazzjonali. Rajt it-tabiba qalt li issa mur hemmhekk, qasstem minn, sibtom qed jistennewni. Qasħalt il-bib, qed nismagħhom jgħidu qed fistak qed jgħidu lili. Għadni laqqas biss kellimt l-reception volli da xi ħadd minn fuq ġi ġa kontatt xi ħadd isfel. Li jien ħammur hemmhekk biex joħdu li extray. Każ ieħor li jiftakar Johnny Aġus u meta daħlitlu biċċa ħadida f'għajnejh u kellu bżonn il-kura. Mort il-Klinik San Juan u hemmhekk ikunu maloqin u l-pulizija qalli bħalissa jkunu maloqin għalli titmur l-isptar. Qed lek kull m'għandi fark għax jien mhix imdorri mmur l-isptar għal xi ħaġa żgħira. Mort l-isptar u strajt ewwel daħluni ġokar ma niftakar għamlitli xi ġiex mistoqsijiet. U ħriġ barra, forsi għamil 5 minuti nistenna, iktar domt nimxi il-kuratur minn qoddim sa wara u lura mill-li domt biex neħħaw li dil-farka minn għajnejja. Ma dan l-istazzjon, Johnny enfasizza li fl-ebda ħin ma rid imaqdar is-servizz tas-saħħa fl-Awstralja. Iżda meta jqablu ma dak provdut f'Malta, seta' jaraf li s-servizz f'Malta huwa eċċellenti.